The Sunday Times velat id-dettalji tal-pjan ta' ristrutturar imħejja l-Malta mill-konsulenti Ernst & Young. Fost oħrajn jingħad kif il-linja nazzjonali tal-ajru għandha bżonn 25 miljun euro fajnuna, apparti 52 miljun li diġà ingħatat. Il-pjan isemmi l-iskemi ta' terminu tal-impjieg li tħabbru jumejn ilu biex jispiċċaw mal-511 il-ħaddiem. Miżura li l-linja tal-ajru qed timmira li bija tifranka bejn 12 u 15 miljun euro. Intqal kif l-Malta ser tneħħi 57 pilota, 53 cabin crew, 21 inġiniera, 190 loader u 190 ħaddiema klerikali. Bekk il-ħaddiema tal-Malta ser jonqsu għal 800 minn 1300 li attwalment huma impjegati mal-kumpanija. Il-pjan ta' ristrutturar jgħid ukoll li għandhom jiddaħlu spiegħ ġodda fuq il-passiġġiera li jibbukjaw post fuq l-Malta u li jagħmlu check-in fl-ajruport fost oħrajn. Il-pjan jikkritika d-deċiżjonijiet li tieħdu fl-Malta tul is-snin u jgħid li fl-aħħar sentej biss l-Malta se tkun għamlet ma' 60 miljun euro f'dejn. Fost l-aħħar deċiżjonijiet li tieħdu fl-Malta kien hemm il-ħatra ta' Peter Davis bħala kap eżekuttiv tal-Malta pakkett finanzjarju ta' 500,000 euro fis-sena. Imbagħad Davis ħatar lil żewġ barranin oħra li ħadmu miegħu f'kumpaniji privati, Reinhardt u Neil Anderson, f'karigi oħra ta' tmexxija fl-Malta. U riċentament ħabbar li Davis ħatar ukoll il-Philip Saunders bħala kap tal-kummerċ tal-linja nazzjonali tal-ajru.